Tul il-jum tal-erba l-Pulizija informat lil dan l-istazzjon li qiegħda tinvestiga l-każ. Biż-żewġ tirġiel tresqu l-qorti l-ħamis filgħodu. Il-każ kien tqajjem minn dan l-istazzjon dwar kif Charles Manjon magħruf bħala Iż-Żubina, membru tas-Senat tal-Omru fil-Partit Nazzjonalista, fuq il-Facebook page tiegħu għeddet li se jifgar il-Jeffrey Pulicino Orlando għaliex mar kontra l-linja tal-partit fil-kwistjoni tad-divorzju. Manjon huwa mitlasew ma' numru ta' deputati u kandidati nazzjonalisti fuq l-ewwel distrett u huwa magħruf sew ukoll mal-Pulizija u diġà skonta sentenza fuq qtil. Mal-kummenti ta' Żubina kien ingħaqad ukoll Joe Kitajjar, attivist ieħor tal-Partit Nazzjonalista li fuq Facebook kiteb ukoll li jrid jifgar il-Jeffrey Pulicino Orlando u anki lil Jesmond Mulliet. It-tnejn issa nstabu ħatja l-qorti b'teddid u weħlu 6 xhur ħabs sospiżi għal 18-il xahar. Sa issa il-Partit Nazzjonalista għadu ma ħareġ l-ebda stqarrija biex jikkundanna u jiddistakka ruħu minn dawn il-kummenti vjolenti.